Din is-somma l-pazjenti u l-familjari tagħhom se jħossu s-sapport tal-poplu Malti u Awċi. Dan sostnietu l-President ta' Puttinu Cares Angel Kuxkiri f'kummenti ma' Net News hekk kif il-ġimgħa li għadda Puttinu kellu maratona sabiex jiġbor aktar flus ħalli jkomplu jgħinu lill-pazjenti. Angel Kuxkiri qalet li ħassita emozjonata ħafna bis-somma finali fil-waqt li bis-saħħa ta' dawn id-donazzjonijiet Puttinu jista' jibni aktar appartamenti sabiex aktar pazjenti jkunu jistgħu imorru Londra għal kura. Jiena ħassejtni emozjonata ħafna lanqas stennejna somma bħal dik il-poplu Malti u Awċi dejjem kien ġenerus ma' Puttinu Cares, però dik is-somma li taqbel xi 3 miljuni hija xi ħaġa fantastika fi 8 sigħat biss. Dawk it-3 miljuni tawna spinta kbira sabiex dan ir-refurbishment li għandna f'moħħna li nagħmluh. U hopefully ntellaw sular ieħor ukoll u bekk ikollna ħafna iktar appartamenti sabiex takkomodaw iżjed pazjenti li jkollhom imorru għal kura ġewwa ċ-ċentru ta' Londra. Angel Kuxkiri qalet li dawn id-donazzjonijiet ifissru ħafna għal pazjenti għaliex nies li telgħu Londra qabel ma kien hawn Puttinu iddeskrivew id-bagħtijiet li għaddew minnhom għaliex ma kellhom l-ebda għajnuna. Barra minn hekk hija qalet li dawn l-appartamenti f'Londra se joffru s-sens tal-komunità għal dawk il-pazjenti li jkunu hemmhekk għal kura. Kemm hu sabiħ isib sapport għaliex dawn l-appartamenti ħajkunu qed joffru sens ta' komunità wkoll. Ġifri inti ħatmur minn Malta u tsefer għal ġo post barrani u hemmhekk għandek issib komunità qed tissib ħaddieħor li huwa Malti bħalek, tista' taqsam l-esperjenza tagħhom ma tħossokx waħdek. Parti minn hekk dawn l-appartamenti ħajkunu qed jaffru serħan il-moħħ għaliex inti minn hawn Malta meta inti timrat u jkollok bżonn il-kura barra minn Malta ma jkollokx moħħ sabiex tfittex appartamenti jaħseb wara tħallas il-fis finanzjarju li jirrikjedi akkomodazzjoni ġewwa ċ-ċentru ta' Londra li huwa qoli ħafna. Waqt din il-maratona Puttinu ġabar ftit aktar minn 3 miljun euro fejn waqt ix-xandira diversi tfal żgħażagħ kif ukoll adulti irrakkontaw l-istejjer tagħhom meta huma ġew bżonn tal-għajnuna ta' Puttinu.